4 jiem qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju, Robert Abela għadu qed jitkarrab għal voti tant li issa b'mod uffiċjali minflok qiegħed iħalli f'idejn il-kredibilità tal-kandidati tiegħu għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali dawwar din l-elezzjoni vot ta' fiduċja fih. Melissa wasal il-moment illi terġgħu tkunu warajh, erġgħu kunu warajja, bijkom warajja li ma jwaqqafni xejn inaqdu pon warajja erġgħu isilfun il-fiduċja b'saħħitha tagħkom, erġgħu saħħu l-mandat biex inkun il-Prim Ministru tagħkom. Fi pjanza fil-Birgu, Robert Abela sokta jwerwer bl-establishment u insista li billi n-nies jivvotaw lil Partit Nazzjonalista jew xi kandidat indipendenti, il-problemi illi għandhom mhux se jissolvew. Blajta f'madwar 9 minuti diskors tibqa' waħda dik ta' disprament biex ma jitlifx l-40,000 vot vantaġġ fi ftit aktar minn sentejn. Għandi bżonn l-għajnuna ta' kull wieħed u waħda minnkom. Ara ma nistruħux, is-soluzzjoni hija li ssibu lili. Narrattiva illi mhux biss safas fuq għal-mexxej tal-Labor imma saħansitra il-membru parlamentari Ewropew Laburista Alex Agius Saliba li insista illi l-Laburisti għandhom iwasslu sinjal ta' appoġġ mhux lilu jew lil sħabu imma lil Abela. Huwa messaġġ li għandna nibatu lill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela, messaġġ ta' appoġġ, messaġġ ta' sostenn lill-Prim Ministru tagħna. U minkejja l-iskandli kollha, minkejja l-għajta ta' poplu li mhux qed tinstema', minkejja l-fatt illi tul dawn is-snin il-familji Maltin wawċin tħallew jistennew sigħat twal fl-isptar minħabba ir-reba ta' uħud tal-qalba jew imwaħħlin jaħlu ħinhom fit-traffiku, Agius Saliba appella lil poplu biex nhar is-Sibt jivvotaw biex Abela jibqa' jmexxihom. Il-messaġġ li nistgħu nibagħtu nhar is-Sibt li ġej huwa wieħed għandu jkun dak Robert Abela kompli mexxina. Da minkejja illi Abela ma jrid jagħmel xejn quddiem is-sewwa magħruf u minkejja jibqa' jiddefendi l-indifensibbli wara s-serqa ta' miljuni ta' euro minn Vital Stewart. Iżda għal Alex Agius Saliba u Robert Abela vot nhar is-Sibt ifisser pass ieħor biex jibqgħu isaħħu il-poter. Nhar is-Sibt li ġej tpaxxuhomx. Francesco Catania, Net News.